Nselmilkom għal darbohra Gabriel Ellul din id-darba minn lokalità tas Siġġiewi fejn qed issir l-elezzjoni kemm għar-referendum dwar il-kaċċa fil-rebbija iżda wkoll l-elezzjoni għal kunsill lokali fejn hawnhekk jiġu eletti 7 kunsilliera. Tajjeb li ngħidu li s-Siġġiewi għandu reġistrat ftit iktar minn 7,000 votant u għal din is-sena inġabru ftit iktar minn 94.7% tal-voti li jfisser żieda ta' madwar grad wieħed perċentwali minn fuq l-94% li kienu nġabru għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-2012. Naddu issa biex nitkellmu ftit dwar il-kandidati li qed jikkontestaw għal din il-lokalità. Il-Partit Nazzjonalista hemm 7 kandidati b'kollox li jinkludu lil Carol Aquilina, Julian Borch, Mario Kakija, Gillian Farrugia Paċ, Alessia Bsajla Zammit, Antoinette Rensley u Mark Anthony Vassallo. Għal-Partit Laburista 8 kandidati li huma Guido Baldacchino, Nicolas Cassar, Clayton Kutajjar, Dominic Grek, Carlo Mifsud, Rita Bsajla, Nicolas Xiberras u Jesmond Tanti. Tajb li ngħidu wkoll kif jista' jidher ukoll mill-filmat warajja li diversi persuni diħlin u ħirġin għal dan il-post tal-votazzjoni iżda m'hemm l-ebda konġestjoni u il-votazzjoni għaddejja brata pjuttost kajmana. Dak kollox għalissa, min-naħa tiegħi nkompli naġġornalkom matul il-ġurnata.